Il-ħaddiema u negozji għandhom jitħallew fil-libertà biex ikollhom għażla jekk iridux jitluqu ma' f'union jew le. Dan itqal mill-MEA, il-Kamra tal-Kummerċ u l-MHRA b'reazzjoni għal kummenti tal-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament stqar li għandha tkun obbligatorja biex ħaddiema u negozji jkunu parti minn xi union jew assoċjazzjoni. Dawn l-entitajiet qalu l-istqarrija bħal din xekkel il-libertà tal-espressjoni u li jekk dan isir se tpoġġi lil ħaddiema u lin-negozji fi skumdità kbira u ma qalu li tessera obbligatorja f'xi union mhux bilfors isservi bħala dritt fundamentali tal-individwu, iżda anzi ixxekkel l-individwalità tal-istess persuna. L-istess korpi kostitwiti qalu li huwa fid-dmir tal-unions li jwettqu ħidma sfiqa biex il-messaġġ tagħhom jolqot lill-aktar nies u bekk tkun aktar rappreżentattiva. Intant l-istqarrija tajt li meta mqabbla ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea, Malta għandha fost l-ogħla rata ta' impjegati membri mal-unions tal-ħaddiema. Din hija indikazzjoni ċara li l-ħaddiema mhumiex imxekkla bl-ebda mod milli jsiru membri ta' trade unions u li din l-idea ta' Joseph Muscat għandha tiġi imwarba.